B'daqqa ta' pinna ġie ffirmat ftehim bejn l-Università ta' Malta u l-Federazzjoni tal-Koperattiva Maltija biex jiġi strutturat iktar it-taħriġ ta' informazzjoni dwar l-importanza tal-koperattiva. Dan qed isir biex studenti li qed jistudjaw jew daqt jiggradwaw mill-università ikollhom idea ċara ta' xi tfisser li tkun indipendenti u ma tiddependix fuq ħadd ieħor għall-impjieg. Waqt konferenza tal-aħbarijiet intqal li wieħed minn kull 6 persuni huwa membru f'koperattiva u dawn il-koperattivi joffru 20% tal-impjiegi preżenti. Mal-mikrofonu ta' One News, John Mallija, l-President tal-Federazzjoni tal-Koperattiva Maltija, spjega b'mod ċar x'inhi koperattiva. Koperattivi hija grupp ta' persuni li jiġu flimkien biex jaqdu l-bżonnijiet ekonomiċi, soċjali u kulturali tagħhom. John Mallija tenna li dan l-MOU qed jipprovdi l-qafas fejn l-istudenti universitarji jistgħu jistudjaw kemm f'dak li għandu x'jaqsam ma' kooperattivi li jitwildu b'mod ġdid, imma wkoll ir-riċerka kooperattiva. Irrimarka li f'Malta hawn potenzjal kbir ta' kooperattivi u jixtieq li ħafna iktar studenti jemmnu fihom. Ħabbar ukoll il-Federazzjoni qed taħdem fuq kooperattiva ġdida. Waħda mill-affarijiet li qed naħdmu ħafna fuq hija propju li l-edukazzjoni kooperattiva tidħol fil-loqsma kollha tat-tagħlim fl-università. Fil-fatt bħalissa wkoll bi pjaċir ngħid li qed naħdmu fuq kooperattiva ġdida f'Jamanta. Ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred J. Vella, tenna li żgħażagħ u adulti li ħerġin mill-Università għandhom iċ-ċans jikkreaw ix-xogħol tagħhom stess u bil-kooperattivi dan se jsir aktar possibbli għax qed tingħata preparazzjoni għal ħajja tax-xogħol. Nagħtu chances aktar lill-istudenti tal-Università illi meta joħorġu minn hawn bid-degrees tagħhom ikollhom ukoll dak l-erf li għandhom bżonn biex ma jibżgħux jidħlu fil-kamp tax-xogħol mhux bħala employees imma perhaps bħala self-employed anki ġo inizjattivi ta' koperattiva.